Il-ġimgħa filgħaxija tnieda l-ktejjeb In This Together li jitfadal fuq l-esperjenzi ta' 6 nisa kif ukoll ta' madwar 114 il-mara li jgħixu jew għexu f'istituzzjonijiet bħal shelters u open centers fil-Gżejjer Maltin. Nisa li kellhom jitilqu minn darhom minħabba vjolenza domestika jew biex jaħarbu mill-perikli ta' gwerra u persekuzzjoni f'pajjiżhom. In This Together huwa riżultat ta' proġett ta' empowerment u advocacy li ġie implementat mis-Servizz tal-Ġeżwiti mar-Refuġjati f'Malta f'kollaborazzjoni mal-Women's Rights Foundation. Dan il-proġett bl-isem ta' Stronger Together ġie finanzjat mill-Commonwealth Foundation u ġab flimkien nisa minn backgrounds differenti, immigranti, persuni li jfittxu l-ażil u vittmi ta' vjolenza domestika kemm Maltin kif ukoll barranin. L-għana ħari ta' dan il-proġett kien li jtejjeb il-kwalità tal-ħajja ta' dawn in-nisa li qed jgħixu f'dawn l-istituzzjonijiet billi jintlaħqu il-policy makers u l-pubbliku in ġenerali u tiżdied il-kuxjenza fuq realtajiet diffiċli u l-isfidi li jridu jaffaċċjaw dawn in-nisa u jiġi melub is-sens ta' nuqqas ta' poter u ta' tama. Barra minn hekk, permezz tal-kollaborazzjoni bejn is-Servizz tal-Ġeżwiti mar-Refuġjati u l-Women's Rights Foundation, In This Together iwessa l-iskop ta' attivitajiet ta' advocacy li saru fil-passat. Dan billi jiffoka fuq l-isfidi u l-ostakli li affaċċjaw in-nisa kollha li jgħixu f'dawn it-tipi ta' istituzzjonijiet u mhux esklusivament fuq l-isfidi li affaċċjaw grupp partikolari ta' nisa. Ir-riżultati ta' dan il-proġett isaħħu t-twemmin tagħna fl-importanza li titkompla l-ġlieda biex tinstab soluzzjoni għal problemi komuni li affaċċjaw dawn in-nisa.